fantastic. Meta ġejt last week kienet sorpriża pjaċevoli ħafna. Is-sorpriża li ħadet Nicolette Mifsud kienet xi ħaġa li għal ħafna minnha hija ovvja ta' kuljum. Sabet li bina b'diżabilità seta' jum fil-bajja tal-Għadira b'aktar mod faċli għax l-awtoritajiet ħasbu għalih ukoll. Bħal ħafna Malti din Nicolette tulieda tiżilhom għas il-ġurnata tal-baħar, iżda l-fatt li juża siġġu tar-roti ġieli jħassibha mhux ftit. Il-ġimgħa li għaddiet kitbet fuq Facebook li marret l-Għadira u seta' jgawdi l-baħar bl-aktar mod faċli u ħamurna fuq il-post biex segwejna x'ridet tfisser. Il-wheels ta' dawn il-beach buggies huwa adattati apposta għal ramel, imbagħad li għandu speċjali huwa li meta jidħol fil-baħar it floats. Allora, peress li hawnhekk baxx ħafna, tiddum ħafna sakemm jiġi fil-fond. Allora, il-buggy tista' tieħdok sa barra net, u mbagħad kemm it-tifel kemm jaqbad jinżel minn fuq għajsu, u jkompli jom. Dan il-proġett u oħrajn bħalu jew simili f'bajjiet oħra sar b'ħidma mill-Awtorità Maltija t-Turiżmu. Ray Gallia, Assistant Manager tal-Beach Management Unit fih dan l-awtorità, fisser kif din is-sena żdiedu l-inizjattivi. Din sena partikolarment żidna aktar aċċessibilità kompert mas-sena li għaddiet. Fil-fatt din sena żidna madwar 400 metru ta' rampi ġodda ma' dawk li diġà li kellna eżistenti s-sena li għaddiet. Iżda dan mhux biżżejjed, il-ħsibu li għalli ġej il-faċilitajiet jiżdiedu. Aħna qegħdin nipprova nirkopru l-gżira kollha, bdejna dis-sena bajjiet li ma nimmanġjaw xaħna li huma l-armir, Little Armir, il-ġnejna u għandna Marsa Xlokk ukoll. B'hekk persuni bħal Nicolette u Bina jkollhom moħħhom mistrieħ li fis-sħana li taħkem lil pajjiżna fix-xhur tas-sajf huma wkoll jistgħu jieħdu pjaċir fl-ilma ta' xi waħda mill-bajjiet sbieħ li għandna mal-Kosta Maltija u dan b'mod mill-aktar faċli. Mhux biss għalija anke għat-tifel, l-ewwel ħaġa li għaddiet li mill-antiporta ta' moħħi kienet, la jikber it-tifel ikun jista' jmur il-baħar ma' sabu. Independenti, diki at the end of the day, x'inhuwa equality għal kulħadd, li m'hemmx għalfejn il-mami tinżel miegħu, jista' jaqbad u jmur il-baħar ma' sabu, which is fantastic.